ikkonferma jekk qatt kien hemm bżonn li l-Ministeru tat-Turiżmu nesa għal kollox lil dawk kollha involuti fis-self-catering meta ppreżenta suppost pjan għas-settur turistiku, pjan li ħalla barra kompletament lil ħafna negozji għawċin li operaw f'dan is-settur. Dan ikkonfermah magħna il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri meta kienet iwieġeb domandi ta' Net News. Il-mistoqsijiet saru lill-Ministru Camilleri għaliex il-maġġor parti ta' dan is-settur jinsab fil-Gżira Awċija u se jkun biss issa wara li dawn intesew li se tibda xi forma ta' konsultazzjoni biex forsi tinstab soluzzjoni. Rigward is-self-catering ukoll għaddejn ukoll b'taħdidiet mal-Ministru ikkonċernat. Bil-Ministru ikun reattiv l-aktar wara l-kritika enormi li saret mill-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu, il-GTA. Dawn l-iżviluppi konfermaw li l-Gvern nesa għal kollox lil dan is-settur tant importanti u li d-diskussjonijiet skattaw wara d-diżappunt li nħoloq meta saru jafu li kienu għal kollox minsija fil-pjan għat-turiżmu li vara l-Gvern fl-aħħar jiem. Dan is-settur tas self-catering u popolari ferm f'Għawdex u jinkludi dawk il-persuni li jikru l-farmhouses, il-vilel u l-appartamenti lil Maltin u lit-turisti li jżuru l-Gżira Awċija matul is-sena kollha.